It-tnejn se jerġa' jibda jitlaqqa l-Parlament wara l-vaganzi tal-miliet. Il-ħidma mis-senija tibda filgħodu hekk kif se jkun qed jitlaqqa l-Kumitat tax-Xogħlijiet tal-Kamra li matulu mis-senija tiġi diskussa l-aġenda tal-Parlament għal ġimgħat li ġejjin. Ekku, aħna diġà għandna idea ta' l-aġenda li se nkunu qegħdin nirresqu fil-ġimgħat li ġejjin. Filgħodu se jiltaqa' l-House Business Committee hemmhekk imbagħad fejn tkun iffurmulat uffiċjalment l-aġenda tal-Parlament għal dawn li jmu anke għal ġimgħat li ġejjin. Glenn Bedingfield li beda jokkupa l-kariga ta' Whip tal-Gvern wara li Byron Camilleri nħatar Ministru, spjega li l-Gvern se jidħol il-Parlament b'tim ġdid, imma sostna li l-ħidma ħad tkun waħda kbira u kontinwa biex jitwettaq il-programm ta' ħidma tal-Gvern. Deħli lura il-Parlament b'tim ġdid imma b'aktar ħeġġa u rieda illi għandna pjanta ħidma għandna programm ta' Gvern illi jrid jitwettaq fil-ġimgħat u fix-xhur illi ġejjin. Dan hu l-pjan illi kien approvat mill-maġġoranza tal-poplu Malti fl-2017 u danu dak illi se nagħmlu u se nkomplu nagħmlu fi żmien li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.